L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA flimkien mal-Kumitat dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi tellu żewġ laqgħat ta' informazzjoni għal dawk kollha li kienu applikaw għal-liċenzji tal-kuntratturi. Għaż-żewġ laqgħat attendew il fuq minn 500 kuntrattur li jaħdmu fit-twaqqih l-iskafar u l-bini u li beħsiebhom ikomplu operaw taħt il-liġi ġdida. Hawnhekk ġie spjegat il-proċess kollu li fadal sabiex jinħarġu l-ewwel liċenzja għall-kuntratturi. Fil-fatt fil-jiem li ġejjin, il-BCA se tkun qed tibgħat l-aħħar korrispondenza lill-applikanti kollha sabiex jissottomettu l-aħħar dokumentazzjoni li fadal. Dan se jkun l-ewwel eżerċizzju fl-istorja tal-industrija tal-kostruzzjoni li se jinħarġu liċenzji għal kuntratturi li jaħdmu fit-twaqqih, l-iskafar u l-bini. Fil-fatt mill-ewwel ta' Jannar li ġej, daw kollha li jaħdmu f'dawn l-oqsma se jkollhom l-obbligu li jkunu liċenzjati. Sadanittant l-awtorità se tibqa' tirċievi aktar applikazzjonijiet għal liċenzji ġodda li madankollu dawn mhux bil-fors tilħaq tinħarġilhom il-liċenzja sa ewwel ta' Jannar. L-ewwel preferenza se tkun qed tingħata lil dawk kollha li s'issa kienu qed jaħdmu permess temporanju mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Fil-laqgħat ġie spjegat kif il-liċenzji se jinħarġu kemm lil persuni li jaħdmu f'dan is-settur u anke lil kumpaniji. Il-liċenzja se toħroġ abbażi tal-kompetenza, esperjenza u proġetti u għalhekk mhux meħtieġ li jsir eżami sabiex persuna jew kumpanija tikseb il-liċenzja.